Matul il-15 xahar tal-pandemija, in-numru ta' rapporti ta' vjolenza domestika żdiedu. Biex tilqa' għal din il-pjega soċjali, Victim Support Unit Malta li tassisti l-vittmi ta' serq, cybercrime, attakki sessuali, fastidji, attakki fiżiċi u reati ta' mibeda u vjolenza domestika żiedet is-servizzi offruti lill-vittmi. Fost id-diversi inizjattivi li ttieħdu f'dan ir-rigward, din l-għaqda qed niedi programm biex iħareġ il-vittmi tal-vjolenza domestika biex jerġgħu jibnu ħajjithom mill-ġdid. Id-direttriċi ta' Victim Support Unit Malta, Jessica Kallea Milo, spjegat li dan il-programm iħareġ lill-persuni li batew jew ibatu minn vjolenza domestika biex jerġgħu jibnu ħajjithom mill-ġdid. Il-programm jgħin ukoll vittmi ta' vjolenza domestika biex jarfu l-ewwel sinjali ta' vjolenza fuqhom. Dan it-training course il-nies li għaddew fil-passat jew anke fil-preżent mill-vjolenza domestika. Huwa programm ta' informazzjoni edukattiv kif ukoll jgħin lil dawk in-nies jevalwaw is-sitwazzjonijiet tagħhom u jtuhom tools u skills biex forsi jiksbu iktar support u forsi joħorġu mill-problema. Kallea Milo spjegat li dan huwa servizz professjonali li permezz tiegħu il-vittmi se jkunu gwidati u mejjuna b'mod strutturali biex jingħataw l-aħjar servizz fl-aktar żmien ta' vulnerabilità. Kallea Milo spjegat li xkultant hawn min jiġġudika b'mod ħażin lil vittmi ta' vjolenza domestika li fi żmien li jkunu għaddejjin minnha jinsew malajr u jerġgħu jmorru fih dan dak jew dik li jkun qed tagħmel dawn l-atti blaħniena. Id-direttriċi spjegat li permezz dan il-programm il-vittma tara futur ferm aħjar minn dak il-futur imċajpar lider qudiemha. Id-direttriċi ta' Victim Support Malta ikkonkludiet billi qalet li l-vjolenza domestika mhix kwistjoni li tissolva l-kwid bejn il-ħitan tad-dar imma hija kwistjoni tas-soċjetà kollha. Huwa importanti ħafna li nedukaw ruħna nkunu informati ta' x'inhu għaddej fil-ħajja wkoll tagħna u wkoll ta' madwarna. Il-vjolenza domestika hija sitwazzjoni kbira u Malta mhijiex xi ħaġa li tiġi l ftit nies, tiġi lil ħafna nies u importanti ħafna li nedukaw ruħna ħalli nkunu nistgħu narfu s-sitwazzjoni u noħorġu minnha qabel ma tigrava.